Kienet il-kap tal-Iskola ta' Rabat f'dan il-Kulleġġ San Nikola li nominat lil Ġajana Kirkop, tfajla ta' 11-il sena, għal-premju Papa Ġwani 23 għat-Jubija. Ġajana minn rajo minn arħat ma' sfurza, tassisti lil Katalea Burċ, tifla fi klassi taħħa li tirrikjedi l-għajnuna fi xogħol ta' klassi u biex tossam il-qwa minn sħaba. Waqt iċ-ċerimonja tfajla rebbieħa kienet akkumpanjata minn Katalea stess li jurid gratitudni għal dak li tagħmel magħha ħabibta. Ħabba li bdejt tnejn lil-Katalea li għandha l-bżonn. Kont tagħmel? Kont eżempju fil-break kont noqgħod nilgħab magħha nejna. Konna meta konna żgħar, konna fl-istess klassi u konna noqogħdu nilabu fl-imkien u hekk. Ximma kontejna? Laqqas kont naf kont ħanirbaħ dal-premju. Min innomina? Il-head. F'ċerimonja li saret fil-Palazz ta' Sant'Anton, il-President Miriam Spiteri da Bono fissret il-ġesti ġenwini ta' Ġajana pala eżempju li l-adulti għandhom isegwu pala bażi ta' paċi bejn individwu u ġnus. Għalet li l-premju ċelebra ġest nobli u l-empatija ta' tfal li mingħajr ma jistennew xejn lura jagħmlu l-ħajja għal dak ta' madwarhom aħjar. Il-premju organizzat mill-Laboratorju tal-Paċi u Patri Dionisio Mintov bil-għan jirrikonoxxi tfal li b'mod regolari wettqu ġesti ta' tjubija ma' tfal oħra fil-ħajja ta' kuljum. Hemm bżonn li tfal inħalluhom jitkellmu għax għadhom innoċenti u għadhom jgħidu l-verità, ma jafux jiktbu. Għalli minkejn diffikultajiet Ġajana għażlet isservi lill-oħrajn. Bl-eżempju tagħha jkun deskritt bħala aspirazzjoni u riflessjoni tal-valuri tal-empatija u l-imħabba, il-ġenerożità, ir-rispett u l-kompassjoni, valuri ċelebrati kull sena permezz tal-premju għat-Jubija Papa Ġwanni 23.